Alla jista' jneħħili l-ansjetà kompletament. Hemm post leġittimu ta' biża' u ansjetà fil-ħajja tan-nisrani. Alla jista' jneħħili l-ansjetà immedjatament. Kompletament. Jew immedjatament. Jista'. Alla jista' kollox, mhux hekk, għall-ħares ma nemmnux ukoll li Alla jista' jneħħilna immedjatament u kompletament l-ansjetà. Sintendi jekk nkun naqam qareb noqgħdu attenti nitolbu x'din it-talba. Għax mod li neħħilna kompletament li għadna għandu. Ġifieri, qabel ma titolbu neħħili l-ansjetà kompletament. Le smajna fuq għadina. Sewa ġifieri tista' titlob il-Alla. Però normalment Alla ma jaħdimx b'dan il-mod. Normalment Alla jaħdem bi proċess. Sewa, għalkemm kapaċi f'kolb jinaħħilna nindunaw illi ħafna drabi jrid jinqeda b'ċirkostanzi b'mezzi li hu stess provdinna biex niddiljaw mal-ansjetà u biex nelbu l-ansjetà. Ġifieri meta nħarsu lej taf inti l-esperjenza ta' nies fl-iskrittura u anke ta' nies fostna naraw illi Alla ħafna drabi ma jaħdimx hekk għalkemm kapaċi u jagħmel hekk għaliex b'dal mod joħroġ ħafna frott fil-ħajja tal-individwu. Per eżempju, tissaħħaħ il-fidi, dali xed jaqta. Hekk tismawni? Hello. Per eżempju, għet aħjar minn għajru, għax qed jaqta. All right. Mela li kont qed ngħid li ħafna drabi meta Alla jaħdem x'inhi? Mhux qed jisemgħu daw? All right. Ħafna drabi il-frott li naraw ikun ħafna pożittiv. El-bniedem li jitlob il-Alla u mbagħad jafda fih, ħafna drabi jikber fil-fiduċja, jikber fis-stennija, li tistenna il-mument tal-Alla. Forsi mhux waqt dak iż-żmien imma wara jħares lura u jara li Alla wkoll kellu pjan u li fl-aħħar mill-aħħar Alla jingħata glorja. Inkunu xhieda wkoll. Ġifieri meta aħna nkunu għaddejjin minn xi saram u nafdaw il-Alla, avolja Alla ma jismax it-talba tagħna fl-immedjat u jeħlisna, imma f'dak il-proċess il-Kristjani oħra, nies oħra li qed jarawna kif qed inġibu ruħna f'da żmien inkunu wkoll ta' testimonjanza, ġifieri iva, Alla jista' kapaċi, imma f'ħafna mill-każijiet taf inti il-ħidma tiegħu hija aktar proċess. Dik kienet l-ewwel waħda. Mela. X'differenza hemm bejn stress u ansjetà? Jew din l-istess ħaġa? Mela. Stress u ansjetà li naqas kif nużawhom mod ġenerali, l-istress huwa il-pressjoni li ġiet minn barra fuqek, il-problema li nqalatlek, l-inkwiet li għandek fil-familja fuq ix-xogħol jew għandek eżami ġej jew għandek deadline trid tilħu. Dak huwa l-istress. L-ansjetà huwa r-rispons intern ta' ħsibijiet illi huwa riżultat tal-istress li jiġi fuqek. Għall-inqas mod ġenerali hekk nużawhom dawn il-kliem. L-istress huwa dak li huwa pressjoni barranija, l-ansjetà huwa qiegħed ġo fik, ġo moħħok, ġo qalbek. Issa, bħala nsara rridu nkunu realistiċi u ngħidu li ħajkonna kemm waħda u kemm l-oħra f'ħajjitna. Problem ħajkonna le? Ġifieri stress ħajġu fuqna żgur. U ċertu sens ta' ansjetà inħossuha huja perfettament normali. Inti meta inti ejja ngħidu jien qabel ma pritkajt tajjeb, kelli livell ta' stress u ansjetà. Però dik l-ansjetà fil-verità ħatgħinek iktar biex tikkonċentra biex tkun aktar moħħok hemm. Il-problema tiġi jekk imbagħad l-ansjetà tkun kbira wisq, imbagħad jibda jkollok memory blocks u tibda tinfixel u titfixkel jekk ikollok iżejjed. So, stress, ansjetà, sissa rridu nkunu realistiċi dan ħajkonna f'ħajjitna.
li tagħmel bihom imbagħad ħad tagħmel id-differenza kollha. X'ħan għamel meta għandi problema qudiemi, meta qed inħoss dawn il-ħsibijiet ansjużi ġo qalbi? Tista' tagħmel waħda minn żewġ affarijiet. Jew tkompli għaddej tistressja lilek innifsek bi ħsibijiet inutli u ħsibijiet iduru fil-vojt u taffettwa kull aspett ieħor ta' ħajtek, anke li torqod u li tiekol għaw min jiekol ħafna fl-istress u għaw min ma jiekol xejn. Missantikom punti biex taqtaw jiena x'nagħmel ta' nkun ansjuż ħafna. Andre, tiekol ukollu. Ejja. U ħaġa li taffettwani l-istress li nsir irritabbli li jkellimni xi ħadd naħtfu meta jkollok dik l-ansjetà. Ġifieri tista' tmur f'dik it-triq u f'dak il-każ l-istress u l-ansjetà qegħdin ikissruk, qegħdin ibegħduk minn Alla. Jew inkella tagħmel kif għadna, tieħu l-problema tiegħek quddiem Alla fit-talb, tieħu kontroll ta' ħsibijietek, forsi wkoll tfittex għajnuna u parir tajjeb ta' Kristjani ieħor u tara x'għandek tagħmel u attwalment tagħmel dak l-affarijiet li tista' tagħmel biex issolvi l-problema. F'dak il-każ inti ħadd esperjenza islim ta' Alla kif wedna. Dan li għadna rigward l-ansjetà, fil-verità jgħod tal-emozzjonijiet l-oħra wkoll. Naħseb l-aktar 3 ewlenini għall-ansjetà, ir-rabja u id-dwejja. Dawn huma 3 emozzjonijiet, sentimenti kbar li kollha ngħaddu minnhom. U ħażin ir-rabja? Le, fija nifisa hemm ċirkostanzi li għandek tirrabja għalihom, mbagħad qgħod attent li ma tħallix ir-rabja tiegħek tweġġa' u tkisser il dak li jkun, imma li tqanqlek biex tieħu azzjoni biex issolvi l-problema. L-istess jekk miet li xi ħadd jiena tgħidulix mhux inti Kristjan, ħajdispjaċini ħa nitnikket. Imma x'tagħmel b'dak in-niket? Jekk tingħalaqx fik innifsek jew inkella tfittex l-għajnuna tal-Alla u tgħidlu mulej int tajt u inti ħadd tkun infaħħar l-isem tiegħek. So, ansjetà, stress ħajkonna. X'nagħmlu bihom huwa l-punt kruċjali illi qegħdin nitkellmu fuq. Huwa sew li Kristjani fittex l-għajnuna professjonali jew jieħu l-mediċina għall-ansjetà? Mela fuq dina titkellem ma' nies u tisma' predikaturi u għandek veduti opposti. Għaliex issib min jgħidlek le bħala Kristjan m'għandekx inti jekk għandek problema ta' ansjetà tfittex kura, għaw Kristjan jgħidulek hekk. Mbagħad hawn Kristjan jgħidulek hekk tista' tfittex kura, sintendi l-Iskritturi ċara fuq dan. Imma qabel forsi ma nwieġibha minn staqsad il-mistoqsija, importanti mhix mistoqsija l-ħadd ieħor di x'irid ngħid, mela. Iġifieri inti jekk hemm xi ħadd li taf, sewwa, u taf li dan ansjuż u qed jissara mal-ansjetà u qed ifittex, alright, għajnuna, oqgħod attent, għax irridu nibdew minn kwistjoni ta' kuxjenza. Sewwa l-kelma tal-Alla tina direzzjoni, imma kull wieħed responsabbli mill-kuxjenza tiegħu, kuxjenza li suppost se timmatura u tiġi formata minn dak li tgħallem il-kelma tal-Alla fuq is-suġġett. Okay, f'mu għadin, mela, attenti jekk qed issaqsu l-mistoqsija xi ħadd ieħor. Orreġi dak xi ħadd ieħor qiegħed fi proċess li jaraf x'inhi rida tal-Alla u jgħidlek ara jiena nħoss illi m'għandix. M'għandix immur għall-ansjetà u ntqajna magħhom dan nies m'għandix infittex mediċina jew mur għand psychologist, le nħoss għax jiena Kristjana li ħajjejni. Qgħod attent ma imma l-Iskrittura. U minn banda l-oħra, jekk inti dil-pożizzjoni tiegħek u xi ħadd jgħidlek le, għandek tfittex, alright, tgħidlux ħażin m'intix qed temmen il-Alla. Alright, jiġifieri importanti noqogħdu attenti l-ewwel kwistjoni ta' kuxjenza fuq l-individwu. Però l-Iskrittura tagħmilha ċara. Illi Alla ifejjaqna u jbirikna bil-mezzi. Bil-mezzi. Alright? U aħna rridu nużaw kull mezz li Alla provdilna li bih jixtieq jgħinna. Nużawh. Wan fejn tidħol din l-erja ma rridux inkunu dipendenti 100% fuqu u fuqu biss, noqogħdu attenti. Imma nużawu. Nużawu. Jiena mill-esperjenza tiegħi
meta għaddejt minn dak li għaddejt, trauma, eċetera, eċetera. Fument minnhom waqaft waqtlu mulej jien lejk nħares, jien int ħatfejjaqni, kif ħatfejjaqni? Kif? Permess tal-operazzjoni, permess tal-pariri li tawni, psikologu, permess ta' ħafna affarijiet. U fl-għal mill-aħħar int, jien mhix ħanajtu il-marelli kollox fuq il-mediċina, kollox fuq il-pinnoli, kollox fuq Alla. Alla. Ġifieri jiena ngħidlek illi issek inti persuna li għadek tajt le ma fittix, orrajt għandek kull dritt tajda x'il-kuxjenza tiegħek jekk qed turik, però ara wkoll x'tallem il-kelma. Għax il-kuxjenza tagħna ta' fuqi mhix infallibbli, il-kuxjenza tagħna mhix il-leġislatur, il-imħallef, orrajt il-leġislatur huwa Alla. U jilleġizla fil-kelma tiegħu. Mela allura nfittxu l-iskrittura u l-iskrittura hija ċara. Anka fejn tidħol il-mediċina, ġagbu, postijiet oħrajn, Iva. Għandek bżonna fittixha. Imma ovvjament dejjem il-fiduċja tagħna fuq Alla. Ħanajtek daw l-affarijiet kollha huma lit li forsi Alla juża biex ifejjaqna. Almenu hekk nara jiena. Rridu noqogħdu attenti ma nkunux preżuntużi u nagħtu pariri bla doċċ. Jekk xi ħadd kien qiegħed fuq mediċina jgħidu antidepressant jew xi ħaġa oħra. U jew inti tgħidlu inti missek bħala Kristjan taqtaħħom dawn u l-mulej fejqek u dan. Jekk jaqbad u jaqta' l-mediċini li jkun qed jieħu f'daqqa, tista' tibatu f'estrem ieħor jispiċċa jagħmellek xi suwiċidju. Ma nkunux preżuntużi u jekk maħniex tobba ma nagħtux pariri mediċi meta maħniex. Lanqas jien li tabib ma nazzarda nagħti parir bħal dak għax dak mhix l-erja tiegħi. Allura meta kelli okkażjoni dejjem batkom kull min saqsi l-parir tiegħi. Lura għand it-tabib li preskriba l-mediċina biex jigwidakom. Tajjeb, idealment ngħaddu mingħajr mediċini le, imma fejn hemm bżonnhom hija wkoll waħda mill-affarijiet barkit li Alla tagħna li nistgħu nużawhom bil-galb. Kif semmejt fil-messaġġ hemm it-tipi ta' ansjetà. Orrajt hemm it-tipi ta' persuna. Semmejta kunu sinċira u għaqlin biżejjed biex jekk tħarsu lejkom u lejkom tħarsu, tindunaw intom minn intom u x'għandkom bżonn. Orrajt jekk kapaċi taslu għalija, Najt għalija jina kont kapaċi nasal għalija, najt għara jina għandi bżon nek f'da żmien. Fimt u f'da żmien għandi bżon nek, forsi mhux ħajti kollha. Għamlu jekk le tolbu parir ma' Kristjan, mod speċjali matur, ħalli taraw intom kif tistgħu tkomplu tissaraw u telbu l-ansjetà fikom. Kif nista' ngħid lil xi ħadd fil-familja li qed ibati bl-ansjetà mingħajr ma nistema' li qed niġġudikhom. Kif tista' tgħin persuni bħal dawn. Intom tafu li ħana ma ngħixux bħala eremiti, qegħdin ngħixu flimkien, f'soċjetà, familji, illi ninfluwenzaw xulxin, għat-tajba u ħażin. Jew qegħdin ngħinu jew nkissru l-xulxin. Sa meta ninsertaw li hemm xi ħadd fenna fjena, marti, jew ommi, jew xi ħadd illi qed ibati minn din l-ansjetà, Jew fil-Knisja. jew fil-Knisja wkoll. Ovvjament daħ jaffettwan kif ħan nittratta miegħu. L-ewwel qabel kollox irid nkun paċenzjuż, nuża sabar u imħabba miegħu illa għaliex ma nistax nippretendi illi dana ħajfiq millu mal-għada. Biex wieħed jinqalam il-gandott illi dera fih ħajkun proċess kultant twil, però dejjem hemm tama u dik irid impoġġilu tama quddiem għajnejh illi Ġesu huwa l-fejjiq tagħna, fejjiq ta' ruħna, il-fejjiq tal-proċessi mentali tagħna. U allura wkoll f'dan il-proċess irrid nuri simpatija vera ma' dak li jkun. Meta ġifieri rrid nitgħallem inbati d-batijiet tiegħu. Dik hija simpatija vera. Mhux sempliċement nintabtablu fuq spaltu u ngħidu ej, tifhem. Imma li nidħol fl-esperjenza tiegħu nifhem minn xi x'inhu għaddej biex f'dik il-wiet ta' disperazzjoni nimxuh flimkien, mhux weħedna. Ġifieri simpatija aktarx milli ngħidlu u ejja ma tafx li Alla jaħdem kollox għal ġid ta' dawk li jħobbuh. Romani 8:28 kulħadd jafa, imma meta I dismiss him or I dismiss her like this, u ejja ma tafx li Alla jaħdem kollox għal ġid, inkun qisni qbad fl-ixkun tal-mediċina.
u tfajtulu ġew iċċu. Flok ma bil-mod il-mod kull jum nofrilu kuċċarina biex jieħu id-doza tiegħu. Importanti ma naġlux ma dawn nies għax flok ma nkun qegħdin ngħinuhom, nkun qegħdin nixtuhom aktar il-baħar. Tajb allura jridu nevitaw milli nużaw pet phrases. Pet phrases ġifieri frażijiet li tal-mihom bl-amment u inwadbuhom bla-doċċ bħal u għeja ma tafx kun aktar b'saħħtek, u għeja ma tafx qed titħasseb wis. Kif qed tgħinu hekk? M'intix qed tgħinu. Iridu wkoll forsi nsaqsuhom kif nista' ngħinek? Kif nista' ngħinek? Forsi xi ħadd membru fil-familja u xi ħadd fil-Knisja għaddej minn żmien ħażin. Kif nista' ngħinek? Qed turi li hemm ċerta interess ġenwin mhux vera. U anke li toffri l-kumpanija kultant nies ansjużi jħobbu nippreferu naħarbuhom. Nippruvaw nevitawhom. Le, għatta ħin magħhom. Dak li għandhom bżonn. Dawn għandhom ħabta li jingħalqu fihom infushom, jaraw kollox kbir. Qed tifhem, kumpanija meta t-toqol qed jinġar bejn tnejn ħafif ħafna. U rridu wkoll inħeġġuhom kif għadna illi jekk hemm bżonn ifittxu l-għajnuna professjonali. Pastor mhuwiex tabib. Pastor il-qasam tiegħu hija l-kura tal-irwieħ, il-Bibja li qed jippritka u jispjega. Tajjeb, però m'iniex tabib. U jerġa' llum il-ġurnata għandna tobba speċjalizzati għal kwalunkwe qasam illi tajjeb li aħna nagħmlu użu għaqli minn dawn il-servizzi. Tajjeb, fuq kollox kif nista' ngħinu billi nittob għalih. Billi nżidu fil-lista mentali u fil-notebook tiegħi tat-talb li dana ninterċidi għalih u nitlob il-Alla biex iħenna għalih u jagħtih dak il-slim perfett illi huwa wedna ġvera. Rridu l-imħabba tagħna nuruha b'ċerta konsistenza. Mhux ġimgħa u mbagħad kif dejjaqni da, dejjem bl-istess repetizzjoni, dejjem l-istess stejjer, qed tifhem, idu nkunu konsistenti fil-ħniena tagħna, inkomplu nistabru bihom, għax nafu il-restawrazzjoni u l-fejqan ħaj jiġi fit-tul. Qed tifhem, ta' bil-ħaq Alla kapaċi ifejjaq b'mirakli, ifejjaq b'mod istantanju, però nafu li normalment Alla juża il-mezzi biex aħna bużu għaqli tagħhom ngħaddu l-quddiem. Ġuħ, insemmejt il-familja, forsi nipponta l-żbal komuni. Ħafna drabi man nies kollha ta' barra inkunu ħafna aktar paċenzjużi, ħafna nadruhom ħafna aktar, nifhmuhom ħafna aktar minn forsi membri tal-familja. M'għandix tkun hekk. Forsi mhux għal xi wħud minnkom mhix hekk, tamma din tiġri nintaqgħu ma' nies, isma' inti taf inċeppillek xi ħadd biex jiftaq qalbu mill-Knisja minn barra lest. U mbagħad trid tkellmek martek u ndi xabtit taf kif, jiġifieri ma nagħmlux dal-iżbal. Għax fuq il-familja qiegħda, mod speċjali ma' membri tal-familja id-doppju triplu rridu nkunu lesti hemmhekk u nissapportjawhom. Jalla ma tagħmlux dal-iżbal, imma xi wħud jagħmluh. Min ikun għaddej minn xi żmien ta' depressjoni u ansjetà u dawn it-tip ta' sintomi, irid jiftakar ukoll il-pressjoni li qed jagħmel fuq dawk ta' madwaru. Tajjeb għaliex mhux faċli tgħix ma' xi ħadd li huwa depressed jew xi ħadd li huwa anzjuż. Ġifieri aħna għadna l-moħħ, il-fakultajiet ta' moħħna jibqgħu hemmhekk u rridu napprezzaw illi jekk jiena bħalissa għaddej minn żmien diffiċli, jista' jkun mart fiżiku wkoll, jew mart psikoloġiku, jew depressjoni jew affarijiet hekk. Jien qed impoġġi stress fuq il-familja tiegħi fuq nies li jħobbuni. Ġifieri rridu napprezzaw il-paċenzja wkoll li qegħdin jieħdu bina. Mela, kif nistgħu bħala komunità tal-Knisja nkunu ta' appoġġ għal xulxin? Speċjalment meta xi wħud ikunu għaddejjin minn żmien diffiċli. Tajba din. Aħna niġu minn ġemgħat differenti sewwa, knies differenti. Jien kieku jkolli nibda ngħid l-ewwel ħaġa li għandna bżonn li noħolqu klima ta' aċċettazzjoni. Għaliex jien naħseb f'ċertu ġemgħat hemm dil-klima u jew ngħidlek hemm ċertu biża' li turi d-djufija tiegħek. Ma nafx forsi esperjenza għajtuha, iżek
kulħadd irid dejjem juri li hu dejjem in the spirit, dejjem high, dejjem qed jafdal mulejjem, din il-klima u din ma tiġix kombinazzjoni, di tiġi sfortunatament minn min qed imexxi. Jew minn dawk l-individwi li jkunu ishom spiritwalment iktar maturi. Jekk tinħoloq din il-klima m'aħniex ħanejn u xulxin. La fl-ansjetà, la fil-ġlida tagħna kontra d-dnub, f'xejn. Jiġifieri jekk hemm xi ħaġa u kull wieħed waħda minna responsabbli huwa ejja noħolqu. Alright, din il-klima, mhux qed ngħid ta' kompromess, tifhmunix ħażin, mhux u hija ma ġara xejn, u hija ma ġara xejn, mhux dan. Imma sa ċertu punt ma ġara xejn jekk inti dajjef, bħalma jekk imrat ma ngħidlekx il-marelli x'għamilt. Imrat ma nagħmlux hekk vera, m'għandniex nagħmlu hekk fejn tħoll ansjetà. Ġifieri dik l-ewwel ħaġa. Għax persuna għandu bżonn iħossu aċċettat anki meta moħħu mifquh, anki meta inġar u bla kontroll. Alright, għax ħadd miku l-ansjetà bħala affarijiet oħrajn. Allura jista' jkun onest. Jista' jkun ma Quddiem l-aħwa. Ma jilbis maskla. fl-onestà ma jimx bżonn tilbes maskli u allura tista' mbagħad tibda ssib l-għajnuna. Okay, tifhmu għadha l-punt, jiġifieri, u dan jiġi minn kull waħda minna. Imbagħad is-semmit, imma nerġa' nsemmija u forsi nżid magħha li nitolbu għal xulxin. Dal-aħħar jiena ma nafx forsi moħħi jaħseb ħażin. Imma ġieli ngħid li xi wħud u ngħid nibda minni nitlob għalik. U mbagħad ma nitlobx għalih. Ma nafx ta' ġifier forsi jiena d-djufija tiegħi ejja nitolbu għal xulxin. U meta ngħidlek ħa nitlob għalik. Issa forsi jintkom mitkomx hekk. U forsi ma ġieli ngħid ħa nitlob għalik u mbagħad ninduna taf li ma tlabx għalih mela fejn għatlu hekk, mela wan. Imma mhux biss għax semmija Paul dina nitolbu għal xulxin, nitolbu ma' xulxin, kemm narawha nieqsa din, ġi xi ħadd, fimtu jitkellem miegħek u qed jaqsam problema, ora nitlob għalik. Tixtieq nitlob miegħek? Issa. Issa. X'differenza tagħmel mhux fejn tagħmel xi talba u tlob miegħu anke fuq it-telefon qed tkellmek mar oħra fimt qabel ma taqta' u tija ħafna pariri u rajt. Isma' qabel ma taqta' tixtieq ngħidu talba ftakruha din għax huwa mod qawwi li ngħinu l-xulxin għax bażikament x'qed nagħmlu. Qed naqblu l-persuna u ngħidu l-Alla ħsiebha. X'hemm iktar għajnuna minn hekk. Imbagħad inkunu preżenti fil-ħajja ta' xulxin, semmiha ftit Paul. X'jiġifieri? Ibgħat messaġġ, telefonata, min jkun għaddej minn diffikultà, ansjetà, il-fatt li ħossu waħdu tirdupjalu l-pis. U il-fatt li jaf li hemm xi ħadd ieħor, ħuh oħtu fil-mulej li qallu isma' jiena miegħek. Mhux darba, imma miexi miegħek fid-djufija. 2 aħjar minn wieħed. Offruha dis-susten, offruha bil-kliem, imma anke billi tibgħatu messaġġi email, tixxerjaw xi meditazzjoni, ma jfissirx li tifqawlu moħħu dak li jkun imbagħad qed tifhimni xeba messaġġi le. Imma naħseb din tgħin fil-Knisja ukoll. Naħseb dawk jiġuni f'moħħi li nistgħu nagħmlu bħala ġema biex ngħinu xi ħadd li għaddej mill-ansjetà ukoll qed niftakar f'oħra. Fakruhom fl-Evanġelu. Fakruhom ġifieri fl-Evanġelu mhux biss id-dnub, mhux f'dak is-sens. Fakruhom fil-veritajiet dwar Alla. Fakruhom. Għax min għaddej mill-ansjetà jinsa, smajtuh fil-messaġġ, ħarstu jinsa ħares il-fuq, mela għejnu, fakru b'mod sensittiv mhux kif qal Paul, iċċappa silu ma' wiċċu, isma' Alla sovran tagħla fil-kontroll. Le, mhux dik l-estrem, imma fakru għax ikun nesa li Alla tieħu ħsiebu, li Alla missieru, li Alla ma jitilqu li Ġesu warrajt tajjeb. Fakruhom, nużawhom dawn l-affarijiet. Għax tiskanta kemm kelma ġifieri verità mill-Iskrittura, vers x'qawwa għandu. Jużah l-Ispiritu Santu u s-saħħa li għandu bżonn. Again, bil-qies, b'sensittività. All right? Imma naħseb dina tgħin. Proverbi 12:25.
il-għali f'qalb il-bniedem ikidda l-għali trabil, l-ansjetà, l-għali f'qalb il-bniedem ikidda iżda kelma tajba tferraħa. Għanna bżon nisemaw dik il-kelma ta' inkoraġġament minn xulxin meta nkunu għaddej minn żmien ħażin. Dik l-istedina ta' Ġesu fejn jgħid ejjew għandi intom il-kolli intom taqlin u mobbijin, jiena serraħkom, ħudu l-madma tiegħi fuqkom u tagħlmu minni għax jinġwejjet u mli f'qalbi. U ssibu s-serħana rruħom, xo qed nitkellmu llum, ssibu s-serħana rruħ. Dik ma toġ biss għal nies li għadhom mitlufin biex isalvaw, toqgħod talina l-koll. Li aħna bħala naċ tal-mera tiegħu għad fadlinna il-bżonn li r-raj ferra z-żejt tiegħu fuq rasna. U sabiħa hija li kultant jinqeda bina ma' xulxin fil-trattamenti tagħna ma' xulxin biex nissollevaw l-xulxin. Din l-aħwa fil-Knisja Evanġelika Trinità nixtieq li narata iżjed u iżjed illi nilqgħu xulxin. Bħalma Kristu l-qalina bid-djufijiet kollha tagħna laqana. Mela jiena obbligat illi nilqa lil ħaddieħor. M'għandniex għalfejn nilbsu maskli, m'għandniex għalfejn nippretendu li aħna ola milli aħna. Nkunu trasparenti ma' xulxin u allura nkunu qegħdin nagħmlu lilna nfusna vulnerabbli kif ta' bilħaq aħna biex nkun nistgħu ngħinu xulxin. Għaliex persuni li ma għandhomx fidi jidhru aktar sereni minn dawk li għandhom il-fidi Kristjana? Tħares madwarek u tara nies li huma atej jew ma jimpurtom xejn ir-reliġjon xejn. U tarhom aktar ferħana, aktar tranquilli, għandhom ħajja miexa fuq ir-rubini u inti mkisser. Dik kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Il-kultant irridu l-ewnet irridu nifhmu li dawn in-nies illi huma mingħajr fidi ma jimpurtomx mill-Evanġelju, ħafna drabi tarhom sereni għaliex il-ferħ tagħhom huwa tal-boloħ fil-versens tal-kelma. Illi dawna il-ferħ tagħhom isibuh fil-karnival, fl-awm, f'xi safra, f'xi film, jew jekk jitla l-partit tagħhom. Qed tifhem dak x'ferħu, dik x'isliman dik hemmhekk. Qed tifhem. Dawn in-nies ma jħossux il-peace tad-dnub bħalma tħossu int. Illi Alla weldek minn ġdid u rek il-qagħda vera tiegħek. U allura aħna ninsabu f'dil battalja u nafu li qegħdin f'dil battalja. Mentri huma qegħdin f'karnival tal-boloħ ħafna drabi. Ħaġa oħra wkoll li d-dera ta' serenità f'ħaddieħor ma jfissirx bil-fors li hija paċi vera dik il-paċi li wedna Ġesu. Fejedna natikom, nħallilkom islim, natikom islim tiegħi, mhux bħalma tagħti id-dinja. Id-dinja tagħti islim tagħha. Arra ma taħsbux. Id-dinja tagħti islim tagħha. Però superfiċjali. Jgħaddi. Huwa xkuma fuq il-kejk. Għattifem, il-paċi li tina Ġesu hija fil-font l-għonet hija paċi illi ġabna paċi malla, m'għadniex mitġildin, m'għadniex id-dewa tiegħu, plus ukoll illi mbagħad iżejjinna bil-paċi tiegħu. Aħna bħala nsara wkoll ngħaddu minn ġildiet, dubji u ansjetajiet il għaliex għadna ngħixu f'dinja muqqa bħal ħaddieħor. Jekk naqraw s-salmi, naraw David u awturi oħra illi qegħdin jissaraw mad-dubju, jissaraw mal-ansjetà. Din hija realtà illi aħna l-koll ngħaddu minnha u x'vera. Il-fidi nisranija, il-Bibja mqazza ma tinix weda ta' ħajja mingħajr problemi. Qatt Alla ma jgħidilna ħanpoġġikom ġo bozza jew f'torri tal-avorju u hemmhekk ħadkunu safe, le. L-iżjed nies li huma qrib ta' Alla aktar jgħaddu minn ansjetajiet. L-Apostlu Pawlu aktar minn kull ħadd ieħor li qal li għaddejt minn periklu fil-belt, fil-raħal, fil-ibħra, kullum kien, u għandi dil pressjoni fuq ukoll. Illi irrid nikkura u nħossib il-ħafna knejjes. U allura rridu naffermaw ma' nfusna illi għaddej miex għaddejjien għandna l-preżenza komfortabbli tal-Alla. Xi ħaġa li l-infidili
m'għandhomx hux vera. Il-paċi spirituali vera mhix biss emozzjoni li tħossa tajjeb iva u rridu nkunu ferħanin fil-mulej, tifhem, però il-paċi spirituali hija aktar relazzjoni malla. Di relazzjoni tagħna malla hija reali xi ħaġa li l-nies mitlufa m'għandhomx. Jekk xaħat trid jaqra passaġġ mill-Iskrittura Salm 73 illi Asaf kellu din il-problema kif hu għaddej miskossi inkwiet meta n-nies midimba kollox jiġihom sew. Missa ntikom ir-risposta li taw Salm 73. Kif jistaw il-problemi u l-ansjetajiet isaħħu l-assigurazzjoni urdużija minflok ma jwaslu għall-imrar u d-depressjoni? Ok, ħanprova nwieġba ftit jien. L-ansjetajiet iwasslu biex aktar nsiru assigurati fil-fidi tagħna u aktar nikbru fil-qdusija u nsiru nixbħu lil Ġesu. Mela ejja ngħidu għandek student jien naf ta' xi ħaġa dan xi trid isir xef sewwa u mar jistudja xejdulu l-Institute ITS u għandu sous chef bravu qed jgħalmu u jagħtih il-lectures u hemmhekk isir l-aħjar chef fid-dinja jew le. Le, x'irid jagħmel? Jidmur fil-kċina, jibda jsajjar, jibda jaffex, jibda jħawwat, jibda jaħraq l-affarijiet, jibda jitfaż melħ żejjed. Problemi. Għal-bidu li kell tiegħu jkun diżastru. Bil-mod il-mod mill-problemi li qiegħed jiġuh u jsolvi hopefully ħajitgħallem xi ħaġa biex l-għada ma jirrepetix. Ġifieri inti ħatikber fil-ħaġa meta attwalment għaddej mill-iskola tal-ħajja u jiġu l-problemi ma' wiċċek u blajnuna tal-la tirranġom. U tikber minnhom. Sewa ġifieri jekk jiena immaġina li Alla jagħtina ħajja lixxa fuq dil-art inkwiet ta' xejn min minna jagħmilha lill-uliedu kieku. Min irid ħajja li f'din id-dinja ma jkollna problemi ta' xejn. Għaw xi ħadd. Nikbru fil-fidi mbagħad. Nikbru fl-umiltà li narfu l-djufijiet tagħna. Nikbru fil-dipendenza u fil-fidi tagħna falla. Jekk m'għandniex problemi, dal-punt nixtieq nagħmel. L-ansjetajiet u l-problemi li jġibu l-ansjetajiet u l-istresses f'ħajjitna mhumiex aċċidentali. Uff, ara xi ġrali, dawk huma kollha fil-pjan sovran tal-Alla għal uliedu biex jitrejnjom u jsiru aktar jixbħu lil Kristu. U biex jitalmu minflok jafdaw fuqhom infushom, jafdaw fih hemmhekk tikber l-assigurazzjoni. U meta aħna nissiltu mal-ħajja u l-ansjetajiet qegħdin iwasluna jew iġeluna mmorru iktar lejn il-mulej biex infittxu l-għajnuna tiegħu, hemmhekk qegħdin insiru nixbħu aktar lil Ġesu. That's it. L-aħwa l-ansjetajiet huma provvidenzjali. Alla jaf minn xi għaddej u stess iridek tgħaddi minn dik l-inkwiet biex fl-aħħar mill-aħħar tikber fi Kristu. Tajjeb. Kif nista' nitlu? Meta moħħu jkun tant mifni bl-ansjetà u ma nkunx nista' nikkonċentra. Mistoqsija prattika ħafna vera li tiġrilna skont minn xi nkunu għaddejjin li kultant ma jkollokx titlob u lanqas moħħok ma jkunx hemm. Moħħok huwa li għandek it-tank tal-bejt qattar, moħħok huwa li taf kif. Dawk il-ħafna affarijiet li qed jiġrulek qisek kif il-kontroll kif ħad tidħol f'kamartek biex titlob. Tifhem. Ġifieri dina mistoqsija realistika ħafna. Jiena suġġerixxi illi t-talb f'dawn il-perjodi kritiċi isir talb qasir imma sikwit. L-għonet il-Bibja tgħidilna itolbu mingħajr ma tieqfu. Ġifieri matul il-ġurnata għandna nittrenjaw il-qalbna biex nerfgħu fuq li Alla bil-talb. Aħna nsejħulu talb spontanju ta' dak il-ħin ftit sekondi. Kif talab Nehemija meta qallu s-sultan qallu għalfejn qed nara kemm nikket. U Nehemija talab il-Alla tas-sema. Ġifieri dak it-talb għandu jkun matul il-ġurnata.
U f'dawn il-każijiet iva, illi talb qasir mulejjenni. Meta taħsbu li Pietru kien l-iktar ansjuż? Xinkri qed jera. Xi qed jera, le? Qed jera. Fil-qed jimxu fuq l-ilma, fid-daqgħu l-ħin irkub tejħ. U fil-ħin zaqqu wkoll mxarba. Kif talbu l-mulej? Xi paneġġier sħiħ? Le, f'dik l-ansjetà li qabditu maqbud bid-dubju mulej Salvani. U hija talba valida daqs Salm 119 li huwa l-itwal salm fil-Bibbja. Talba qasira imbasta ħirġa mill-qalb u ġvera. Mulej għatin il-paċi tiegħek. Għatin il-paċi tiegħek biex nkun nista' nitlob. Okay? U le, tħossokx obbligat li tagħmel talb twil kif forsi fl-modi kont tagħmel. Għaddej minn dan minn ara l-avvanza l-Pellegrin, nafu l-Pellegrin ġili kien fuq il-muntanji ħlejwin u ġili wkoll kien fil-wiet ta' Dell il-Mewt, jew fil-kastell ta' disprament. Huma esperjenzi li ngħaddu mhux dejjem fuq il-quċċata qegħdin. U allura tibda billi forsi taqra żewġ versi minn salm. Il-mulej u r-raj tiegħi xi ma jonqosni. Qed tifhem? Mulej kun inti r-raj tiegħi. Għatini dak li bħalissa m'għandix, ma ħossnix f'tiegħi. Tini tranquillità biex nkun nista' niltaqa' miegħek. U Alla perswas li jiena Alla jifhem il-konfużjoni u d-ġufija li nkunu għaddej minnha. Jifhimha. Alla jaf ħsibijietna mill-bogħod. U allura ma nix għalfejn dik is-sens taħtija għax minix nitlob bħas-soltu, qed tifhem. Qed tagħmel dak li tista' tagħmel bħalissa. U allura anke sempliċement tnejda sinċira tista' tkun talba. Tnejda hija bħal meta jien eżawrit m'għandix aptit. Moħħi mhux hawn. Qed tifhem. Dik it-tnejda kapaċi tkun talba. Alla jaf il-sitwazzjoni tagħna. Però wkoll b'mod prattiku nistgħu forsi jekk tgħix ġo familja illi hemm ħafna storbju, klip jimbħu, kanarini safru, televisions mixowlin, qed tifhem. Sib x'imkien fil-kwiet, għax dawk ma diġà distrazzjonijiet, diġà titelfuk. Tgħid li m'hemmx, oħroġ passiġġata barra, oħroġ mhux imkien, qed tifhem. U allura meta nippruvaw neħilsu kemm jista' jkun mid-distrazzjonijiet u nitfu l-mobile, naħseb jiena il-ħajra tagħna għat-talb u l-komunjon malla tiżdied aktar u aktar. Tajjeb fl-aħħar mill-aħħar f'sitwazzjoni bħal dawn, sempliċement għajlu mulej il-qani fih danek. Taf kif qed inħossni. Taf kif inħossni il-qani kif jien. Qed tifhem u Alla ċertament mhux qed diżappuntana. Semmejna lid tal-għadu waqt il-messaġġ. U tajjeb tiftakru illi x-xitan jaf ħafna iktar minna u jaf il-sors tal-barkiet u l-għajnuniet kollha għalina l-Kristjani fejn jinsab falla. U irridu nkunu konxi wkoll illi minn kollox jagħmel biex kemm jista' jkun iżomna milli nersqu lejn Alla fit-talb. Għax it-talb x'inhu wara kollox? It-talb mhux xi eżerċizzju taf kif estern, it-talb huwa kif saqfadna xirka mal-Alla Trinità. Allura kunu konxi illi tridu titolbu, issa mhux kif u kemm u sebaħ u daram. Itlob kif inti, kif jirnexxilek titlob imma tal-inqas tikkuntentax jekk m'intix qed titlob għax f'dak il-żmien l-aktar ħaġa li għandek bżonn ukoll barra dak li semmejna huwa t-talb. U hemm dejjem lid tal-għadu illi b'xi mod trid tfixklek milli titlob. Allura qogħdu attenti, semmejt sens taħtija u timxi fuq l-emozzjonijiet biex tinħossni, ġieli nitkellmu bejnietna, biex tinħossni li għandi nitlob u għaxek fixkil, itlob u anke jekk moħħok qiegħed lemmolaw, itlob kif tista' titlob. All right? Għax hemm iċ-ċavetta u jekk mhix qed titlob
u warajk hemm l-għadu jifraħ. Għax jgħidlek isma' tajtlek mis-sors, għalaqtlek il-vit. Alright, ġifieri it-talb u importanti anka f'da żmien. Imma toqgħodux, sorry ġew, toqgħodux tevalwaw it-talb tagħkom. Alright, għax kif għat li xi ħadd toqgħodux issawtu lilkom infuskom meta l-erdi bikom u żjal mhux bikom infuskom meta l-erdi żawwadkom. Toqgħodux sejna suppostek itlob għax int għandek bżonn tersaq lejha issa kif arkub tejk imkaxkar jew it-tir ersaq lejh. Wara tersaq lejh. Huwa fatt li meta tkun għaddej minn perjodu ta' ansjetà jew depressjoni ma jkollokx aptit titlob, ma jkollokx aptit, jiena l-ewwel wieħed. Imma ħalli ma nużawx dan bħala skuża biex ma nitolbux. Jiena 95% tal-ġranet imur ix-xogħol bil-qalb kollha. Però jiġu ġranet li ngħid ma kemm m'għandix aptit imur ix-xogħol. Veru. U taf x'nagħmel? Taf x'nagħmel? Immur ix-xogħol. Ekku. U mbagħad l-affarijiet jibdew iċċaqal u mulej minn naf kemm il-darba nkun sejjer x'nagħmel mulej jien illum għax vera m'għandix aptit immur. Dik tkun it-talba tiegħi. Li rrid ngħid jiena m'għandekx aptit titlob, itlob xorta. Ġifieri is-soluzzjoni tal-ansjetà li dwar qegħdin nitkellmu llum nafu x'inhi hija t-talb. Il-fiduċja li neżerċitaw, il-fiduċja tagħna falla. It-talb mhux performance. Kultant nissuspetta illi forsi tisimgħu li nitolbu u tajdu kemm jafu jitolbu. It-talb mhux performance. Il-Fariżej kienu jitolbu f'salib it-toroq biex jimpressaw ħadd ieħor. Jekk bħalissa m'intix ikkonċentrat u għandek 1000 ħaġa li qegħdin fixkluk fit-talb, dak huwa s-suġġett tiegħek fit-talb. Mulej jgħidlu ħossni mobni, ħossni nkisser. Inħossni nkisser. Għandi moħħi mxarrat wisq, aħfirli. Iġbidni lejk. Iġbi itlob skont is-sitwazzjoni illi tinsab fija. Kun realistiku fit-talb tiegħek, trid tkun taffaċċja il-sitwazzjoni li tinsab fija. U minn hemmhekk ħatgħaddi l-qudiem imbagħad. Imma għalkemm il-darba provajt niddedika ħin waħdi mal-mulej, nispiċċa ma nkomplix. Ġieli għaddu ġranet li kważi ma nitlob xejn. X'qed nagħmel ħażin jew x'nista' nagħmel? Min minna ma jirrelatax ma dil-mistoqsija illi għamilt pjan issa ħanibda naqra l-Bibja u ħanitlob il-ħin għandek il-post u tagħmilha jumejn, 3, ġimgħa u 15 wara jkun tar kollox marriħ. Jien ġrat li mhux darba ħafna drabi, forsi hawn xi ħadd ieħor, forsi mqar wieħed ieħor fil-kamra. Maħniex weħidna f'din l-istragil. Joseph naħseb qed ifakkarna li wara dan kollu hemm xi ħadd jobodna illi qiegħed ifixkilna ħalli nkunu konxju. Ħalli nibdew ħaġa. Marija u Marta hu. L-ewwel ħaġa li ħafna drabi ikollna l-pjanijiet imma nagħmlu bħal Marta. U x'għandix nagħmel, għax irrid ninwieġeb l-emails, għax irrid nagħmel il-ħobs li tfal, għax irrid inneħħi il-platti li għadni kemm ħsielt. U tibda l-ġurnata taqdef l-affarijiet. U anzjuż b'ħafna ħwejjeġ ta' din id-dinja u l-aktar ħaġa li hija importanti war-rabta. Again, hemm bżonn l-aħwa nkunu dixxiplinati. U nagħmlu lista ta' prioritajiet. Mhux kollox għandu l-istess valur u l-istess importanza fil-ħajja. U li tibda l-ġurnata, mhux neċessarjament total kulħadd għax jista' jkun kollok ċirkostanzi differenti. Imma li hemm ħin fil-ġurnata u b'mod ġenerali l-aħjar ħin huwa l-ħin ta' kif għadek kemm tqum u tiddedikah lil maħbub ta' ħajtek li miet għalik fuq is-salib biex isalvak. Naħseb qegħdin nkunu raġonevoli jekk nagħmlu hekk. Ejja nkunu bħal Marija. Il-faċenda ħajistennewk, don't worry, it-tfal żgur mhux se jagħmluhom, int trid taħsilhom il-platti, insa. Intefa' f'riġlejn Ġesu, kelmu, isemgħu. Tkun imbierek. Waħda mill-affarijiet li nagħmlu
nimmaġinaw li t-talb għandu jkun dejjem emozjonati u tħossok fis-seba' sema. Jiena 5% ta' talb tiegħi hekk ikun fis-seba' sema. Imma 90% minnu ikun fl-art. U kultant ikun taħt l-art ukoll. Ma nitlob xorta. U vera, kultant qas tħossok illi t-talb tiegħek qiegħed jaħrab mis-saqaf fejn tkun ġo fih. Ma titlob xorta. Kif qegħdin ngħidu u intom semmejtuha. Titlob. Kultant tkun ferħa, kultant ma tkunx. Insewm l-emozzjonijiet. L-emozzjonijiet jiġu waħedhom u jiġu f'posthom tibżax. Imma ejja nitolbu whatever. Jekk ħat tagħmel pjan tibdix b'ħafna, ma tajx mela ħanaqra 4 kapitli mill-Vanġelju, mbagħad ħanagħmel 20 minuta nitlob, mbagħad ibda bil-ftit. Bħal meta jiena u Pawlu ddeċidejna nibdew nagħmlu l-exercises kull jum. Konna ngħixu s-Savoy ta' Sliema u morna lbisna shorts u t-t-shirt u morna minn Savoy nżilna Manuel Island, dorna Manuel Island kollha. Dakinhar kienet miftuħa kollha n-nies. Dorna kollha, tlajna t-tela tas-Sover. Dik kienet l-ewwel. Kollha minni. Aħjar dorna mal-blok milli dorna dak id-dawra kollha. Nibqa' niftakarha dik. Dejna dak l-iżbal ma nagħmlux bħalu nibdew bil-mod ħalli mbagħad meta timmatura tista' żżid iktar u iktar tibda bil-ftit. Ukoll tajjeb jkollok pjan. Ġesu stess jindikanna li meta titlobx jgħidilna idħol fil-kamra ta' ġewwa biex int mal-missier fil-privatezza ta' anke li tajt waqt it-talb ħafna drabi aħjar titlob li tisma' lilek innifsek milli ġo qalbek, dik hija l-opinjoni tiegħi, tista' titlob ġo qalbek ukoll. Imma meta tisma' lilek innifsek ċertu affarijiet li tajtu titajdhomlu fil-privatezza. Allura tkun post waħdek mal-mulej. Għandek ħin dedikat, ippreparajt mill-ġurnata qabel, għamilt żveljarin jekk inti ma tqumx, għandek il-post lest, ħallejt il-Bibja lesta f'posta fejn ħataqra, taf il-passaġġ li ħataqra minn flaxija, għamilt il-qari tiegħek, il-meditazzjoni u imbagħad it-talb. U t-talb ma jridx ikun talb tal-grocery list li semmejna l-ewwel, it-talb jinkludi ħafna iktar minn hekk. Għandek l-invokazzjoni li seħ li sem Alla b'rispett u b'qima, għandek l-adorazzjoni tiegħu, għandek il-ringrazzjamenti għal barkit li tak, għandek ukoll imbagħad l-istqarrija ta' dnubietek, mhux neċessarjament f'dan l-ordni ta' l-interċessjoni li tlob għal ħadd ieħor u l-petizzjonijiet għalik innifsek u mbagħad l-inqas jiena nagħlaq billi niddedika li l-nifsi u l-ġurnata li hemm qudiemi lil Alla. Hija disċiplina li rridu nitalmu nagħmluha. Jekk tridu għandi wkoll dak li jgħid miktub fuq karta min irid nista' nibagħtulu b'email jekk tridu. U x'jiġri meta tfalli jekk sotu titlob fil-għodu ma tlabx, sib imqar 5 minuti flaxija u għamilhom. Imma anke jekk ma tagħmilx hekk, għada erġa' ibda. Ix-xitan x'ħajajdlek? Bastat li ħata, juża l-istess żball tiegħek biex kompli jkissrek. Ejja nirbħulu, ejja nisfidah bil-xitan. Mela mulej, illum ma tlabx. Skużani, spaljajt, jew kont maġġel jew ma stajtx, għax jista' jkun ukoll ikollok raġuni valida. Għada fil-għodu ħankun miegħek biex nerġgħu inkopru fix-xirka tagħna ma' xulxin. Rġajt bdejt naħseb fuq ix-xitan. Imma vera, jiena mhix wieħed min jafni ma għandax nitkellem wisq imma llum qed jiġi f'moħħi ħafna. Għaliex vera, kemm il-darba żewwa tajt ħanibda nagħmel hekk, immedjatament wara meta ma jirnexxillekx. Sewwa, ħafna minnkom mhux vera tħossok isek kundannat, skoraġġut minn fejn taħsbu li tiġi dik. Għajdu li intom, onestament. Mhux mill-għadu. Mill-għadu. L-iskoraġġiment mhuwiex minn Alla, dejjem minn għand l-għadu. Provajt, fim, ma rnexxilekx, mela allura abbandinxi, inti mhix kapaċi, inti le taħħari. Xogħol l-għadu. Semmejt x'tagħmel meta tfalli. Ftakart f'Mikejja 6, issa mhux tajdulu x-xita, mhux biex tkellmu x-xitan ta' f'moħħkom. Meta tfallu. Meta taqgħu, meta tajdu ħanamilha, ħanibda nitlob nofsija kuljum filgħodu ma jnexxilkomx u tħossu dik il-kundanna. U hawnhekk naħseb tallimtu tiddistingwu bejn il-kundanna tal-ispirtu ħażin
u t-tixlija tal-Ispirtu Santu xek. Jekk li ħanfakkarilkom. Meta jkun l-Ispirtu ħażin jikkundannak, jifrizak, jaqtalek qalbek, jibedek minn Alla. Meta l-Ispirtu Santu jixlik, ħatħossok li għandek tersaq li Alla u tindem u tkompli. Isemaw biex qal. La tifraħx minħabba fija u għadu tijaj. Jekk naqa, nerġa' nqum. Amen. Ftakruh dal-vers. Mikeja 7:8. Provajt ma rnexxilekx tħoss li mhux l-Ispirtu Tala, l-Ispirtu Tala jista' jixlik u jgħidlek isma' traskurat. Għandek bżonn tissaħħa hemmhekk katikasu, hemmhekk ma jkunx hu, dan li għandek tgħidlu. Tifraħx l-għadu tiegħi. Meta naqa' nerġa' nqum u nerġa' nkompli. Mhux daqshekk talb, mhux daqshekk qom filgħodu għax provajt darba ma rnexxilekx, allura ma terġax tqum, le, erġa' prova, u erġa' prova, u erġa' prova. L-importanti è li ma tkunx qatt skoraġġut għax dik hija għodda qawwija li x-xitan juża magħna Kristjani. F'kwalinkwe area, fis-servizz, nistgħu nagħmlu lista. Fis-servizz, fil-maħfra, tipprova ma rnexxilekx, pub daqshekk. Waqqaft il ġaħat, kellek xi ħaġa, daqshekk waqqaft in-nies, rajt le, għad tkunu skoraġġuti. Għax dak mhuwiex l-Ispirtu Talla. Ħansemmi punti ieħor qabel mistoqsija li jmiss. Alla ċertament iridna nkunu biżlin. Jekk student tistudja, jekk mara tad-dar tagħmel. Iridu nkunu biżlin. Ix-xitan iridna nkunu biżlin wisq biex jaħlibna u jkissirna. Allura, kif tinduna inti x'bieża l-wisq? Meta ma ssibx xejn biex titlob matul il-ġurnata. It-talb, kif jista' jgħinni meta nkun anzjuż? Taħseb li t-talb jista' jnaqqas l-ansjetà anke meta s-sitwazzjoni nifisha ma tinbidilx? Ma qed tistaqsini żewġ mistoqsijiet ġon, ħalli nittakilja l-ewwel waħda. It-talb kif jista' jgħinni meta nkun anzjuż? It-talb jgħinek għax inti qiegħed tferra il-biżijiet tiegħek quddiem Alla illi huwa tant benevolenti u ġenerus li jgħidlek biex tersaq lejh ħalli taqla ħniena u għajnuna fi żmien li għandek bżonna. Tajjeb? U allura il-talb ifakkrek ukoll li inti m'intix waħdek f'din il-ġlieda, f'dan l-omor ċkejken li għandna f'din id-dinja, maħniex weħedna. It-talb qed iżommna f'komunjoni, f'kuntatt, f'relazzjoni vitali mal-Alla. Tifhem? It-talb ukoll jgħinna billi qalbna terġa' tiffoka fuq. Il għaliex matul il-ġurnata għandna ħabta ġiri u bżulija, urtu mur hemmhekk u għandi appuntament fis-7, tifhem? It-talb qed jerġa' jiffukalna ruħna fuq il-mulej, illi hija naħseb jiena li ħaġa importanti. It-talb ukoll iġib sens ta' paċi u mistrieħ fir-ruħ tagħna ġvera. Anke meta ċirkostanzi jkunu avversivi u kontrina, tajb it-talb ħajtina dak is-sens ta' paċi reali. It-talb ukoll jagħtik opportunità biex tafda lill-Alla. Talb huwa l-espressjoni mulej jien nafda fik. Mulej jiena niġi għandek għax naf li inti Alla omnipotenti, li inti stess qed tistedini niġi għandek. It-talb allura wkoll fil-prattika dixxiplinata tat-talb isaħħilna l-fidi tagħna. Flok ma infittxu il-bjar imxaqqin li ma jżommux ilma, qegħdin morru f'rasilajn, qegħdin morru f'għajn ta' ilma ġieri illi tabilħa ħadd tissodisfa lil-ruħna. It-talb ukoll jista' jgħin biex il-qalb issir aktar kalma. Għandna ħabta illi nqabdu din ir-rat race u rat race ta' vera, ġifieri qabda ġrieden jiġru u ma nafux fejn sejrin. Għalfejn din il-kwalità fqira ta' ħajja. Qed tifhem, irridu narfu illi meta qegħdin nirrikorru għand Alla bit-talb, il-qalb tagħna se tistejqer, se tikkalma, tajjeb? Imbagħad it-tieni mistoqsija tiegħek John, taħseb li t-talb jista' inaqqas l-ansjetà anke meta s-sitwazzjoni nfisha ma tinbidilx? Ninqabdu jew nsibu ruħna fil-providenza għarfa Alla illi qegħdin f'sitwazzjoni xejn feliċi. Sitwazzjoni skabruża fenna fjena. Xi ħadd għażiż għalija issa ħajkollu bżonn wheelchair għal bqija ta' omru. U jiena rrid
inkun miegħu biex inġorru bil-wheelchair. Ġifieri qed intikom eżempju wieħed ta' affarijiet li jistgħu jiġruna illi ħajjitna tinbidel radikalment. U maħniex ngħidu iwa dan għal-ġimgħa biss ta' le. Għal-bqija ta' ħajtek possibilment. X'ħad tagħmel? Tajjeb, il-talb ma nistgħux inqisuh bħala magic wand illi ħanfaqqaħħa u l-affarijiet le. L-affarijiet ħafna drabi ma jinbidlux. Alla jpoġġina f'dik il-sitwazzjoni għandu il-lan għarf tiegħu, ħafna drabi ma jgħidilniex x'inhu, ma jurinniex. Imma dik hija stedina biex aħna nafdaw. U allura it-talb aktar u aktar isir vitali u relevanti għalina x'vera. It-talb ifakkarna fl-aħħar mill-aħħar li Alla huwa sovran. Alla qiegħed jagħmel bina li jrid u aħna bħala wliedu nafdawh. Bħala wliedu aħna nafu illi dak li Alla ħatar għalina huwa aħjar. Huwa bon fatt. Qed tifhem? Aħna jiena ngħid nippreferi kieku qed tifhem. Imma Alla jaf illi int hemm bżonn tgħaddi minn di sitwazzjoni, minn di triq dejqa u mhux mill-vjal illi inti tippreferi tgħaddi minnu. Tajjeb, idu niftakru wkoll illi it-talb għalna biex niftakru u napplikaw għalina nfusna l-wedi Alla. L-wedi kbar u grandjużi Alla, wedi li huma ċerti il-għaliex isibu liva u l-amment tagħhom fi Kristu Ġesu. U dawk bit-talb tagħna ħafna drab li qegħdin nagħmlu inkun qegħdin nsarfuhom dak il-wedi. Qed tifhem? Il-weda li tkellimna fuq għallum, inti iżommu fi slim perfett, fi xalom, il-dak li qalbu hija fissa fuq, fissa fik. Tifhem? Meta jiena dik nitloba dik il-weda, qed nagħmelha tiegħi. U allura it-talb hija flok ma jibdilli is-sitwazzjoni tiegħi, qed tifhem, qed jibdellili. U dik hija l-isbaħ ħaġa, l-ikbar vantaġġ meta aħna nżommu kuntatt kostanti ma' Alla bit-talb tagħna. Jista' jkun li l-ispiritualità fil-ħajja tiegħi qed taffettwana ħażin u toħloq aktar ansjetà mill-islim. Jekk spiritualità mhix biblika iwa, tista' toħloq ansjetà. Kif semmejna pereżempju hawn talim li jgħidlek li inti dejjem suppost tkun ferħan jekk int Kristjan, suppost dejjem tkun b'saħħtek. Fimt? Mela allura dik it-tip tal-ispiritualità bil-fors ħatoħloqlok stress u ansjetà għax ħares li ħajja tiegħek u ma tarax dal-affarijiet. Mhux hekk għandi xi problema jien għax kulħadd qed jgħid fejn qiegħed li Alla suppost dejjem iridni b'saħħti, dejjem iridni nitħa, dejjem iridni kuntent. Ġifieri skont x'tip ta' spiritwalità. Naħseb jiena l-ispiritualità toħloqlok ansjetà. Meta tiġi ppreżentata lilek ukoll bħala liġi riġida li trid timxi magħha bil-fors. Again, hawn tifhmux ħażin, il-Kristjan huwa l-aktar persuna liberu, l-aktar persuna ngħidlek imjassar għal Kristu. Sewwa ġifieri aħna nimxu bil-liġi fil-ħajja tagħna imma bil-libertà wkoll. Ġifieri hemm spiritwalità li lilek qed poġġilek madmad. Kif kienu l-Farizej wara kollox, Ġesu qalilhom intom tixħtu madmad piż fuq ħaddieħor li intkom m'intkomx kapaċi ġorruh. Dik it-tip ta' spiritwalità iva. Iva. Imma mbagħad ukoll hemm sejħat illi jħolqu fik tħassib żejjed imma pożittiv. Għax jiena rrid min qed jinkoraġġini, min qed jixprunani l-qudiem, min qed jisfidani u dik l-isfida ġifieri tiegħu iżvera toħloqlok din it-tip ta' ansjetà, din it-tip ta' tħassib pożittiv. Jiġifieri hemm spiritwalità li toħloqlok ansjetà negattiv. Imma mbagħad hemm spiritwalità wkoll toħloq tħassib tajjeb. Tajjeb. Illi jiena inħossni jisni Alla jaċċettani dejjem kif jien imma dejjem hemm il-pressjoni li ridni aħjar. It-tnejn li huma. Taf kif nirringrazzja Alla ta' dak li jien imma m'iniex kuntent kif jien. Orajt ma dik li m'iniex kuntent kif jien
tista' toħloq li ammont ta' tħassib u nkwiet żejjed. All right, imma again ma tistax tiġri bija li mbagħad nibda naqta' qalbi naqaf depressjoni spiritwali immi huwa tista'. Jalla ma tkunx hekk. Jalla ma nkonniex tip ta' spiritwalità għandna biżżejjed affarijiet John. Għandna biżżejjed affarijiet li jistgħu joħolqulna ansjetà. Għal ħares nżidu wkoll xi ħaġa sabiħa tal-spiritualità jew reliġjon ħalli hija pożittiva. Però l-aspett pożittiv ta' dak li qed ma ninsewx. Jekk inti ħatejx il-ħajja tal-fidi u ħa tħobb lill-familja tiegħek lill-aħwa fil-Knisja, l-istess imħabba ħatqanqal fik ċertu concern, ċertu ħsieb kif jgħid għal Timotju jew inkella fl-ewwel Korintin jgħid li qabbel il-Knisja bħala ġisem membri differenti, il-membri li għandhom il-ħsieb ta' xulxin. U l-kelma li juża hija l-kelma ansjetà hemmhekk, l-istess kelma. Eżatt. Mhux ngħidha bil-Grek. Imma bażikament iva, jekk tħobb il xi ħadd u l-espressjoni tal-fidi tagħna hija fl-imħabba lejn in-nies ta' madwarna lejn l-aħwa, jiena min jaf kemm forsi kelli okkażjoni nitkellem ma' xi ħadd minnkom li għaddej minn problemi, imbagħad immur id-dar jiena stess imtaqqal u nmur biex norqod qabel sija ma jirnexxilix tgħaddi għajn norqod għax ovvjament inkun qed inħoss minn xi ikun għaddejħija fi Kristu. Ġifieri iva ċertu sens ta' tensjoni bħal dik hija leġittima u tajba. Għal darb'oħra ma ħalluwix tikkontrollnana sal-punt illi mbagħad nispiċċaw nitbeħdu minn Alla u l-affarijiet l-oħra. Ġifieri kollox bil-qies, Għax it-tħassib dejjem tajjeb imma jista' jkun iwassal għall-ansjetà. Kif nistgħu nitolbu kontinwament? Meta hemm tant ħwejjeġ oħra x'nagħmel, u speċjalment meta hawn daqshekk distrazzjonijiet f'din id-dinja moderna. Tolbu jew il-Bibja tgħidilna ntolbu kontinwament fil-Epistola lit-Tessalonikin vera kapitlu 5, vers qasir, żewġ kelmiet itolbu kontinwament, pray without ceasing. Ovvjament easier said than done. U kollok kemm aħna nafu li dak ma tfissirx noqogħdu 24 siegħa fuq il-koptejna, nitolbu bravi prosit. Imma tfisser xi ħaġa u tfisser ċertament żewġ affarijiet f'moħħi. Illi tul il-ġurnata kollha waqt li inti mqajjem, l-ħsibijiet tiegħek ikunu sikwit lejn il-mulej. Anke talb kif semmejt inti ġakulatorja, talba żewġ sentenzi jew tlieta, jew kelma waħda biss. Grazzi, aħfirli, enni, inħobbok mulej. Kliem li inti tgħidhom skont iċ-ċirkustanzi li tkun għaddej minnhom fil-ġurnata ħatitlob. Tajjeb ukoll li tabbona t-talb ma' ħinijiet speċifiċi u attivitajiet speċifiċi. Kif għadek kemm qomtu ftaħt għajnejk irringrazzja lil Alla tal-lejl li għadu kemm tak, jirnexxielek tqum, għadek ħaj, u tiddedika l-bqija tal-ġurnata lilu. Jekk ħatikol, irringrazzja lil mulej tal-li provdilek, jekk qed tagħmel ix-xogħol mulej enni, jekk ġralek xi ħaġa sabiħa tirringrazzja lil Alla s-sors tagħha. Dawn it-talb żgħir li inti tgħix prattikament fil-preżenza tal-Alla l-ġurnata kollha kif kienu jgħidu l-antiki koram deo fil-preżenza tal-Alla, wiċċ in wiċċ miegħu hija l-quċċata tal-ħajja Kristjana. Jalla naslu hemmhekk illi ħajjitna ngħixuha fil-preżenza tal-Alla, nimxu miegħu il-ġurnata kollha. Però tfisser ukoll illi titlob ħin speċifiku iddedikat għat-talb. Aħna għandna ħin speċifiku għal kollox. Biex nieklu, biex nħasslu, biex norqdu, biex nirrelassaw għaliex m'għandux ikollna ħin dedikat mal-mulej. Jiena mal-mara nitkellem ħin kollu. Per eżempju ngħidilha għamilli kafè, ġieli ngħidilha grazzi wkoll. Ġibli ta' silma. Fejnu l-qalziet, affarijiet hekk, talb żgħir, ġakulatorji dawk. Imma Alla ħares. Taf fl-qiegħda. Naf. Alla ħares ir-relazzjoni tagħna tkun mibnija fuq dawk il-kelmiet għax tgħidli inti fil-fatt
Parassita. Mux vera. Alla ħares dak ma jkunx ibbilanċjat f'ħili poġġejna bil-qiegħda u tkellemna naqra fl-imkien li nixtieq nagħmilha iktar u iktar. Tajjeb ġifieri mal-mulejja nitolbuh matul il-ġurnata imejja wkoll npoġġi bil-qiegħda u nagħmlu dik il-konverzazzjoni ta' mħabba miegħu kuljum fil-privatezza inti mal-mulej li jħobbok. Forsi aspett ieħor ma dan qed jiġini ġo moħħi. Giovanni Calvino kien qal li t-talb huwa l-eżerċizzju jew l-attività ċentrali tal-fidi. U jekk noqogħdu nirriflettu meta qed jgħidilna itolbu bla għedu, allura jekk it-talb huwa l-attività ċentrali tal-fidi, ejja ngħixu bil-fidi. Li nistgħu nagħmlu għal kollu. Fil-waqt li nagħmlu wkoll dak li għadu kemm qal ġew. Imma naħseb li ngħixu ħajjitna bil-fidi. Mbagħad il-fidi tkun il-pedament li minna mbagħad l-attività ċentrali u primarja tal-fidi hija t-talb. Jiġifieri u t-talb jew nuqqas tiegħu jurina x'tip ta' fidi għandna ukoll. Mhux hekk? Jekk hija l-attività ċentrali, l-attività primarja, allura t-talb jew nuqqas tagħna jurina x'għandna. Right. Ħatlef titilma. Ma jgħunax. Ħajda, thank you. Grazzi. Mela, x'għandu jkun il-mottiv ewlieni fit-talb? Kif nikseb dak li nixtieq u neħles skużani, li nikseb dak li nixtieq u neħles mill-ansjetà u l-problemi li għandi. X'għandu jkun il-motiv ewlieni tiegħi fit-talb. Meta nkunu għadna pjuttost trabi fil-fidi, naħsbu li t-talb qiegħed hemmhekk biex Alla iservina. Biex Alla inqisuh il-Alla għax nkunu għadna żgħar fil-fidi. Inqisuh bħala Alla utilitarjan. Alla li inqisu bħala dak in-nannu bid-daqna bajda fis-sema illi ħammur għandu biex ifissidni u biex jagħtini t-tofi u kull ma nitolbu dak li ħin stess. Alla mhux hekk. Alla mhux hekk. Alla tagħna qed jistedinna biex aħna nersqu lejh bit-talb mhux biex jagħtina oġġetti biss, imma biex jagħtina lilu nnifsu. Biex jagħtina lilu nnifsu. Jekk insommu f'moħħna din u allura meta nitolbuh għal ċerta ħaġa fejqan ngħaddi mill-eżami u teħel mill-eżami u tibqa' marit, xorta waħda ħad tifraħ fil-mulej. Għax bit-talb tiegħek inti xorta waħda għandek il-Alla u qed gawdih minkejja ir-riżultati u l-ċirkostanzi tiegħek. Il-talb ċertament iva huwa naturali għalina li nitolbu għall-għajnuna. L-Apostol Pawlu meta kellu l-xewka f'ġismu talab darba, darbtejn, tlieta, mulej neħħijieli. Ħad tifhem. Il-mulej fl-aħħar qallu le l-grazza tiegħi hija biżżejjed għalik. Għax il-qawwa tiegħi tidher fin-nuqqas ta' saħtek. Jiġifieri ħafna drabi u nafkom biżżejjed jiena il-mulej ħallina imbagħtu minn ċertu djufijiet. Hawn min ma jismax biżżejjed bħali, hawn min ibati bil-vista, hawn min saqajh ma jtuħx. Kollha kemm aħna għandna xi djufija illi rridu ngħixu biha. U ħanibqgħu biha minn Alla allura huwa nitkellem b'referenza Alla huwa kattiv altru li mhux. Aktar milli rid jagħmlilna ħajjitna komda, Alla rid jagħmlilna l-ħajja tagħna qaddisa. Jekk kapaċi nifhmuha din, aktar milli jagħtina kollox fuq ir-rubini, Alla jitqarribna aktar u aktar lejn Sion tenfuq, li jerfa'na qlubna lejh biex ingawdu lilu primarjament. X'inhu l-motiv għadt inti għandu jkun il-motiv għat-talb, ġifieri għalfejn nitlob. Jekk persuna pereżempju għandha passatemp sewwa, għalfejn dik il-persuna timpenja ruħha fil-passatemp. Għax titaxxa dak il-passatemp, hekk jew mhux hekk. Dak il-passatemp
itija l-gost. Għalfej il-Kristjan għandu jitlob. Għax Alla imissu jkun dak li jaxxaqlu qalbu. ħafna nies ma jitolbux, għaliex Alla mhuwiex laħxqa ta' qalbhom, għax kieku inti għandek l-oġġett li titaxxaq bih, tiggostah, relish bl-Ingliż, ħatfittxu. Allura aħna rridu nitolbu għax Alla huwa l-għaxqa ta' ruħna. Għax huwa l-għaxqa ta' ruħna, rridu nkunu miegħu. Qegħdin niftehmu dik għandha naħseb jiena li hija dik għandha tkun il-mottiv għal nitolbu. U mbagħad nitolbu b'diversi modi. Imma hekk Alla jimlinna qalbna u hu jimlinna qalbna u Ġesu narawh sabiħ kif tassew irridu nkunu miegħu. Bħal dak il-persuna nerġa' ngħid illi tant jitaxxa jiena forsi b'persuna oħra jew b'xi passatemp jew bix-xogħol illi ssibu jagħmlu m'għandekx għalfejn timbuttaħ. Vera jew le? Ekku. Għandek bżonn tagħmlu isma' għamilha dax, m'għandekx għalfejn jien dax għajnu pjaċir kien naqsna raħ għaddej. Isuha b'dal mod laħwa fit-talb. Ġifieri isuha illi aħdmu biex Alla jsir l-għaxqa ta' ħajjitkom u taraw kif titolbu. It-talb nkunu qegħdin fil-preżenza t'Alla, fil-preżenza konxja t'Alla. U David jgħidlu fil-preżenza tiegħek hemm il-milja tal-ferħ. U d-diemek hemm għaxqiet għal dejjem. Għattifhem, u il-ħasra li aħna bħal dak it-tifel ġkejken li nippreferu nilagħbu fit-tajn meta t-tiju tagħna qed joffrilna cruise mad-dinja b'xejn. U nippreferu għax mdorrin nilagħbu fit-tajn nibqgħu nilagħbu fit-tajn. Filippin kapitlu 4 li pritkajt minnu l-ewwel jgħid biex ma nkunux ansjużi ma nitolbu biex is-slim ta' Alla li jisboq kull dem jagħtikom is-slim. Imma mbagħad ikompli fil-passaġġ fl-aħħar jispiċċa u Alla ta' slim ikun magħkom. Mela l-ewwel is-slim ta' Alla xi ħaġa li rriduha toġobna, imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar aktar mis-slim tiegħu aktar mir-rigal tiegħu irridu lilu. Irridu li Alla ta' slim ikun magħna. Min għandi fis-sema qal is-salmista ħliefek u m'hemm ħadd fuq l-art li nixtiequ ħliefek. Jalla dik tkun il-taħbita ta' qalbna bħala Ansara u nirringrazzjaw l-Alla ultimament għal l-inkwiet kollu li għaddejna minnu jekk dak l-inkwiet wassanna biex ikonna relazzjoni aktar intima u sabiħa mal-Alla ikun imbierek Alla anke għall-inkwiet li oġbu jħallina ngħaddu minnu. Għax permezz tiegħu aħna robna aktar le u doqna il-ħlawwa u t-tjubija tiegħu.